Minkejja li Andrew ħallina, qalbu għadha tħabbad ġo fija. Jien għadni ħajja, grazzi għalih. Kliem Christine Grixti, mara li sa ftit ta' snin ilu ma setax tgħix b'mod normali minħabba li kellha virus f'qalba li kawża tiegħu qalba ma setax tiffunzjona normali. Ma' One News, Christine qalet li ħadet saħħitha lura bis-saħħa ta' Andrew, żagħżugħ li qabel miet inkiteb fil-lista ta' donaturi tal-organi. He was Andrew. Andrew is here. Il-qalb ta' Andrew edha hawnhekk. Jiena dejjem ngħidulhom l-qalb tiegħi mhux edha hawnhekk, il-qalb tiegħi ħadwa fil-laboratorju, qed ma jmin għamlu testijiet fuqha u that's it. Imma qalb Andrew għadha tħabbat hawnhekk. Christine stqarret li l-marda li kellha għal 20 sena sħaħ waqfitha milli tagħmel ħafna affarijiet, fosthom li tesprimi l-ħsus tagħha minħabba li xokk żgħir seta' jtemmilha ħajjitha ħesrem. Fil-fatt, meta f'Ġunju ta' sentejn ilu rċeviet telefonata mill-Isptar Mater Dei biex temm ta' sija tkun l-isptar wara li sabula qalb, ħasset ammont ta' xokkijiet li ma felħitx tiċċaqlaq. Madankollu l-operazzjoni saret u għaddiet buċċi l-ġid, tant li għadda żmien u l-ġenituri ta' Andrew xtaqgħu jsiru jafu għand min marret qalbinhom. Minħabba li liġi Maltija ma tippermettix li jingħataw l-ismijiet tal-partijiet, kellha tkun ir-riċerka li tlaqqahom, mument li Christine iddeskrivet bħala emozzjonanti. U minn hemm sirna nafu li xtaqgħu jiltaqgħu miegħi, għadda ftit żmien u ltqajna ma' xulxin, u meta ltqajna ma' xulxin kienet emozzjoni sabiħa. Għandi familja oħra. Hija emozzjoni sabiħa, anka l-fatt li raw li l-qalb ta' Andrew li tatni kwalità ta' ħajja aħjar, sempliċi affarijiet li ma kontx nagħmel qabel issa qed nagħmilhom u dejjem ngħidulhom thanks to Andrew. Christine appellat biex ikunu aktar il-Maltin li jirreġistraw bħala donaturi tal-organi. Qalet li m'għandniex inħallu din id-dinja u nieħdu magħna organi prezzjużi fil-qabar. Ħalfet li taħdem biex tikkonvinċi kemm jista' jkun nies biex jagħtu dan ir-rigal li jista' jfisser ħajja jew mewt ta' persuna. Christine rakkontat l-esperjenza tagħha waqt attività li tellet mill-kumpanija Nektar biex tħeġġeġ lill-impjegati tagħha jinkitbu bħala donaturi tal-organi. Sejħa li ma waqgħetx fuq widnejn torox hekk kif ikkonkurrew għalija bih ġarhom 75 impjegat. Keith Kassar li ħasib l-inizjattiva f'isem Nektar innota li donatur wieħed kapaċi jsalva sa 8 ħajjiet fil-waqt li tejjeb il-ħajja ta' 50 persuna oħra.